Fis-sena 2010 l-Pulizija kien waslilha tarif konfidenzjali li qed tiġi traffikata droga fil-Każin Nazzjonalista tal-Mosta. Wara l-investigati l-każ il-Pulizija resqet 5 persuni u akkużathom bi traffikar aggravat u pussess ta' droga. 3 mill-5 persuni arrestati kienu jieħdu ħsieb il-bar tal-Każin Nazzjonalista. The Times jirrapporta li l-4 mill-5 persuni tiġan stabu ħatja fil-waqt li l-proċess kontra l-5 wieħed għadu għaddej. Il-5 persuni huma 2 mill-Mosta u 3 oħra minn Birkirkara u droga li nstabet fil-pussess tagħhom kienet kannabis u kokaina. Mistoqsim il-ġurnal jekk l-informazzjoni waslitx mill-Partit Nazzjonalista, il-Pulizija ma kkonfermatx. Il-Pulizija qalet li bdiet tinvestiga dan il-każ wara rapporti konfidenzjali li waslula minn sorsi li ma żemmitx. Il-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex id-dettalji ta' dan il-każ illi ġara fl-2010 jibqgħu moħbija u kien biss wara li l-persuni impjegati fil-każ bdew jitresqu l-qorti li bdew isiru magħrufa dak li kien ilu għaddej fil-Każin Nazzjonalista tal-Mosta.